Il-21 ħadd ta' matul is-sena. Sena B. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb ta' Josue. F'dak iż-żmien Josue ġemma' t-tribujiet kollha ta' Iżrael f'Sikem u sejjaħ lix-xjuħ lill-kapijiet, lill-imħalfin, lill-uffiċjali u resqu quddiem Alla. U Josue qal lill-poplu kollu: jekk ma joġobkomx taqdu l-mulej, għażlu llum lil min tridu taqdu. Jekk hux l-allat li kienu jaqdu mis-sirijietkom li hemm mixmara, jew l-allat tal-Amurin li fartom qegħdin tagħmlu. Imma jien u dari naqdu l-mulej. U l-poplu kollu wieġeb u qal: ma jkun qatt li aħna nħallu l-mulej biex naqdu allat oħra? Għax kien il-mulej alla tagħna li tella lilna u lill-missirijietna mill-art tal-Eġittu, minn dar il-Jasar, u li jagħmel quddimna stess dawn il-ħwejjeġ kbar, u ħarisna matul it-triq kollha li minna għaddejna u fost il-popli li minn ġo nofshom qsamna. Għalhekk aħna wkoll lill-mulej naqdu għaliex hu Alla tagħna. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Psalm responsorjali. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Kulħin inbirek il-mulej. Tifħiru dejjem fuq fommi. Bil-mulej tiftaħ ruħi. Jisimgħu il-fqajrin u jifirħu. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Għajnejn il-mulej lejn il-ġusti u idnejh miftuħa għall-lajta tagħhom. Il-ħarsa tal-mulej fuq il-ħżina biex jeqred minn fuq l-art tifkirithom. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Jgħidu l-ġusti għall-għajnuna u l-mulej jismagħhom. Mid-dwejja kollha tagħhom jeħlisom. Rib il-mulej lejn dawk b'qalbhom maqsuma. Jgħin lil dawk b'ruhom mifnija. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Kbar huma l-ħsarat tar-raġel sewwa, iżda minnhom kollha jeħilsu l-mulej. Iħarislu għadmu kollha, ebda waħda ma titkissirlu. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Il-ħażin ħżunitu teqirdu, min jobot il-ġust iħallas għall-ħtija. Jifdi l-mulej il-ħajja tal-qaddejja tiegħu, kull min jisken fih ma jkollux xi patti. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. It-tieni qari. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesin. Huti. Oqogħdu għal xulxin fil-biża ta' Kristu. Intom, in-nisa, oqogħdu għal żwieġkom bħalli kieku għal mulej. Għax ir-raġel u ras il-mara bħalma Kristu u ras il-Knisja. Is-salvatur tal-ġisem tiegħu. Għalhekk, bħalma l-Knisja toqgħod għal Kristu, hekk ukoll in-nisa għandhom joqogħdu għal żwieġhom f'kollox. Intom, l-irġiel, ħobbu n-nisa tagħkom kif Kristu ħabb il-Knisja u ta' ħajtu għaliha. U dan għamlu biex iqaddisha u jingħaddafha bil-ħasil tal-ilma u l-kelma u biex iressaqha quddiemu. Din il-Knisja sabiħa bla teba, bla tikmix, bla għajb u b'xejn minn dan, imma qaddisa
u blat maqdir minn ħadd. Hekk għandhom ukoll l-irġiel iħobbu n-nisa tagħhom bħalli kieku ġisimhom stess. Min iħobb il-martu ikun iħobb lilu n-nifsu. Qatt ħadd ma bagħat il-ġismu stess iżda jma tnieħ u jieħu ħsiebu bħalma jagħmel Kristu mal-Knisja. Għax aħna l-koll membri tal-ġisem tiegħu. Għalhekk ir-raġel iħallel il-missieru u l-ommu u jingħaqad ma' martu u jsiru t-tnejn ġisem wieħed. Dan il-misteru hija tngħid għal Kristu u għal Knisja huwa kbir. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Il-kliem li jiena għattilkom huwa spiritu u ħajja. Inti għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu tkellem fuq il-ħobż tal-ħajja. Ħafna dixxipli tiegħu meta semgħuh qalu: "Ibes dan il-kliem, min jiflaħ jisimgħu?" Ġesu intebaħ waħdu li d-dixxipli tiegħu kienu qegħdin igergru fuq hekk u qalilhom: "Dan il-kliem jagħti fi xkilkom? Mela xi tgħidu kieku kellkom taraw li l-bin il-bniedem tiela fejn kien qabel? U l-ispirtu li jagħti l-ħajja. Il-ġisem ma jiswa li xejn. Il-kliem li jiena għedtilkom huwa spirtu u ħajja. Iżda hemm xi wħud fostkom li ma jemnux." Għaliex Ġesu kien jaf sa mill-bidu min kienu dawk li ma jemnux u min kien dak li kellu jitradih. U s-sokta jgħidilhom: "Kien għalhekk li jien għattilkom li ħadd ma jista' jiġi għandi jekk il-missier ma jagħtihx li jiġi." Minn dakinhar bosta mid-dixxipli tiegħu telquh u ma baqgħux imorru warajh. Imbagħad Ġesu qal lit-tnax: "Tridux titilqu intom ukoll?" Wieġbu Xmun Petru: "Mulej, għand min immorru? Inti għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem, u aħna hemm minna u warafna li inti l-qaddis ta' Alla." Il-kelma tal-mulej: "Tifħir lilek, Kristu."